Il-paċi magħkom. Illum eżistijaj qegħdin f'dan il-jum ta' novena nitolbu għal vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Illum xtaqt nifoka ftit dan il-kuntest dwar hekk il-Madonna Omna Marija kif tista' tispirana biex napprezzaw aktar il-vokazzjoni tas-saċerdot, ħanifoka fuq il-vokazzjoni saċerdotali, permezz tal-Ewkaristija. Issa nifhmu daqsxejn aktar dan fir-riflessjoni. Però kif qedtilkom matul din il-ġimgħa kollha nibqa' ngħidha żgħada, aħna qegħdin ngħixu fi żmien ta' bidliet u jekk ma niftħux għajnejna l-bidliet li qegħdin jiġru mhux ħanaqbdu għard ta' kif ħanejxu nsara llum. U jekk semmejt diversi drabi il-bidliet u l-sfidi li għandna fid-dinja hemm barra, illum waqt li ħanriflettu fuq ir-realtà li se nitkellem fuqha, nixtieq nibda li ngħid li l-isfida qiegħda fuq ġewwa. Illum għandna numru mhux ħażin ta' Kattoliċi fl-Ewropa, fl-Amerika u f'Malta jiżdied li għandhom problema bil-Knisja għax għandhom problema bina l-qassisin. Il-Knisja għaddejja minn żmien ta' purifikazzjoni minn ġewwa fejn jidħol is-saċerdozju u konsegwentament fejn tidħol il-ħajja tal-komunità nisranija. Jekk imorru ftit il-bogħod minnha l-Irlanda, għandna realtà ta' Knisja Kattolika li kienet tixbaħ ħafna il-dik ta' Malta, illi bħalissa ma qed tgħix minn xejn sabiħ minħabba l-iżbalji li saru minn saċerdoti u sfijiet. U jekk aħna kull ma jiġri barra jiġi għandna ftit wara, irdu niftħu għajnejna u naraw x'qed jiġri sabiex neħtlu aktar quddiem Alla u naraw x'iridu nagħmlu. L-Knisja Kattolika għaddiet minn żminijiet ibsa eżistijaj u kellha bżonn żmien ta' tiġdid anke minħabba l-iżbalji tas-saċerdoti, dan mhuwiex l-ewwel darba. Fi żmien San Franġisk t'Assisi, il-Knisja kienet medda minn ġewwa bi tliet dnubiet prinċipali tagħna l-qassisin li kienu s-simonija, jiġifieri l-affarijiet Alla nagħmluhom għall-flus, kienet l-investitura laikali, jiġifieri l-intħil politiku fl-affarijiet tal-Knisja minn isir qassis u minn isir isqof, u t-tielet relazzjonijiet ta' saċerdoti ma' nisa li kienu ta' skandlu f'dak iż-żmien. San Franġisk għex f'din l-epoka 800 sena ilu, meta anke minħabba l-istess saċerdoti kellek numru ta' Kattoliċi li telqu l-Knisja u marru u vvintaw knejjes għalihom bħalma kienu il-Katari u l-Valdesi. Però Franġisku għal dik il-kwistjoni taħraq li kien hemm fil-Knisja dak iż-żmien isimgħu xi jmur jikteb lilna il-Patrijiet. Il-mulejtani għadu jagħtini tant fidi fis-saċerdoti li jgħixu skont kif trid il-Knisja mqazza Rumana minħabba d-dinjità tagħhom, imqar jekk inkun ippersegwitat minnhom, irrid nibqa' indur lejhom. U li kelli jerf daqskemm kellu Salamun u kelli niltaqa' ma' saċerdoti li jġibulek ħniena f'din id-dinja, ma rridx nippriedka kontra r-rida tagħhom fil-paroċċi tagħhom. U nixtieq nuri biża' imħabba u ġieħ lejhom u lejn l-oħrajn daqs li kieku huma sidien tiegħi. Isimgħu. U ma rridx inqis id-dnub fihom għaliex fihom nilmaħ liben ta' Alla u huma s-sidien tiegħi. U nġib ruħi hekk magħhom għax jien mill-istess iben ta' Alla l-aktarori ma nara xejn bl-għajnejn tal-ġisem f'din id-dinja li fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu li huma jirċievu u huma biss qasmu lill-oħrajn. U dawn il-missieri l-aktar qaddisa
irrid li jkunu mweġħa fuq kull ħaġa oħra, meqjuma u mqiegħda f'imkejjen li jxirqu. U kull fejn insib l-ismijiet l-aktar qaddisa u l-kliem tiegħu miktub fostijiet mhux xierqa, dawn nixtieq niġborhom u nitlob li jinġabru u li jitqiegħdu f'post xieraq. U għandna wkoll inqimu nweġħu lit-teoloġi kollha u l-dawk li jxandru l-kelma divina ta' Alla bħala dawk li jagħtuna l-ispirtu u l-ħajja. Hekk jikteb Franġisku t'Assisi fit-testament tiegħu. Jekk qattu attenti għal kliem ta' San Franġisk, San Franġisk jagħmilha ċara li kien hemm saċerdoti li kienu fl-iżball. Imma huwa li rid jara mhux tant id-dnub imma l-fatt li kienu huma biss li setu jagħtuh l-Ewkaristija. U jiena konvint eżisti li fi żminijietna nistgħu napprezzaw mill-ġdid il-vokazzjoni tas-saċerdot. Jista' jkollna żgħażagħ li jkunu lesti li jgħidu iva sejħa tas-saċerdozju għax illum mhux faċli. Milux intqajt ma' saċerdot mill-Irlanda li qed jgħidli kif kien għaddej fit-triq u marret waħda mara u tagħtu daqqa ta' ħarta fuq wiċċu. Dina vera li qed ngħidilkom. U da baqa' ċassat. Alla qal xiex? Qalt li Washington tabbużaw. Alla min qal li kien abbużajt? Qallek mhux inti sħabek saċerdoti, inti mhux wieħed minnhom. Mhux faċli llum li żagħżugħ jidentifika lilu nnifsu mas-saċerdozju fir-realtajiet li qegħdin ngħixu. Però jekk il-komunità nisranija tiskopri mill-ġdid l-Ewkaristija fil-verità xi tfisser għalina, jiġġedded id-don tas-saċerdozju, napprezzaw iktar id-don tas-saċerdozju, ma nifqux fuq id-dnubiet u d-difetti tagħna s-saċerdoti, imma mmorru għall-qalba għaliex għandna napprezzaw is-saċerdoti u għaliex żagħżugħ għandu jgħid iva lil Ġesu fil-vokazzjoni saċerdotali. U għalhekk ir-riflessjoni tagħna llum xtaqta li tieqaf fuq l-Ewkaristija fil-ħajja tal-komunità nisranija u kif Marija tispirana biex inħobbu ngħixu l-Ewkaristija biex bekk napprezzaw iktar il-vokazzjoni tas-saċerdot fil-komunità. U għal darba oħra naqsam magħkom 8 aspetti biex inżommu 8 tal-bambina tagħna. L-ewwel aspett li nixtieq insemmi huwa dan. Il-Madonna fit-tiġ ta' Kana qaltilna għamlu dak li jgħidilkom hu u Ġesu hemmhekk jibdel l-ilma fl-imbit. Ġesu juża kliem ftit simili meta jwaqqaf l-Ewkaristija jgħidilna għamlu dan b'tifkira tiegħi. Meta l-Papa Ġwanni Pawlu II, illi dil-ġimgħa sirna nafu li jekk il-bambin rid f'April li ġej jiġi ddikjarat qaddis fil-festa ta' Ħnina Divina, il-Papa Ġwanni Pawlu II meta jirrifletti fuq dal-kliem fitra li kien tagħna fl-2003 l-Knisja tgħix bl-Ewkaristija jgħidilna il-Madonna donna qed tinkuraġġina, donna qed tgħidilna isimgħu. Kif ibni Ġesu bidel l-ilma fl-imbit, hekk ukoll jista' jibdel l-imbit f'demmu. Jien li rajt dan il-miraklu f'Kana, ibqgħu emnuni li ibni Ġesu jista' jibdel il-ħobs u l-imbit f'ġismu f'demmu permezz tas-saċerdot. U allura eżisti hawnhekk tiġi l-ewwel riflessjoni tagħna li Marija tista' tigwidana għaliha din il-kelma meta narawha fid-dawl tal-Ewkaristija. Is-saċerdot fil-konsagrazzjoni jgħid dan hu ġismi dan hu demmi, ma jgħidx dan hu ġisem Ġesu u dan hu demm Ġesu. Meta mmorru nqerru, s-saċerdot ma jgħidilniex Ġesu jaħfrilkom dnubietkom, jgħidilna jien naħfirlek dnubietek. Il-Knisja tallimna s-saċerdot huwa Kristu ieħor. Aħna eżistijaj, irridu niskopru mill-ġdid, meta niskopru l-Ewkaristija, li s-saċerdot bħala Kristu ieħor. U Marija, tafu kemm tħobbhom is-saċerdoti? Daqs kemm tħobb lil Ġesu. Xejn inqas u xejn iktar. Il-Madonna lilna saċerdoti daqshekk tħobbna, daqs kemm tħobb il-Ġesu, fina tara lil bina Ġesu. U jien nixtieq nipproponilkom din l-imħabba ta' Marija lejn is-saċerdoti kollha, mhux speċjali dawk li jaħdmu hawn fil-parroċċja tagħna. Ħobbuhom daqskemm tħobbhom il-Madonna. Itolbu l-Marija tagħtikom l-imħabba tagħha għas-saċerdoti, għax is-saċerdot huwa Kristu ieħor għalikom.
It-tieni ħaġa sistijaj, l-Ewkaristija ġejja minn kelma Griega tfisser Ewkaristein li tfisser radd il-ħajr. Il-Madonna tispirana biex ngħixu dan ir-radd il-ħajr fl-Ewkaristija għaliex hija kienet il-mara Ewkaristika permezz tal-Magnificat li għadna kif tlabna llum fis-Salm responsorjali li huwa it-tifkir li l-Madonna tat lill-Alla. U l-Ewkaristija bħala ringrazzjament lill-Alla, it-talb ta' ringrazzjament ta' tifkir jgħidu biss il-bniedem illi għajnejh jinfetħu u jara li l-Alla jaħdem fil-ħajja tiegħu. Min ma jarax l-Alla jaħdem f'ħajtu, il-mulej ma jgħidlux grazzi. Marija hija l-mara li tgħid grazzi. Aħna niċċelebraw l-Ewkaristija biex ngħidu grazzi lill-mulej għal dak kollu li jagħmel fis-salvazzjoni tagħna u fil-ħajja tagħna. Però dina wkoll tittatina ftit perspettiva fuq is-saċerdot. Is-saċerdot irid ikun bniedem li aħna nażluh u naċċettawh biex jimxi fil-ħajja tagħna biex lilna jiftħilna għajnejna għal dak li Alla qed jagħmel f'ħajjitna. Dak li ngħidula id-direzzjoni spiritwali. Kemm għandna bżonn eżistijaj li s-saċerdoti ma nħarsux lejhom biss biex niftaħ qalbi fl-inkwitu fid-dwejja u fil-problemi, imma li jien nitlob lis-saċerdot biex jiftaħ li għajnejja ħalli nara l-Alla jaħdem f'ħajti, biex nara l-mulej fiex qed jaħdem fil-ħajja tiegħi. Illum eżistijaj biex inkunu nsara radikali anke fi żminijietna fejn esperjenza tagħna tant tista' tiġi oskurata b'dak li qegħdin ngħixu, għandna bżonn min jiftħilna għajnejna u jakkumpanjana. Is-saċerdot huwa kif mexa Ġesu mad-dixxipli ta' Emmaus, illi kienu diżappuntati ma femux Ġesu x'kienet jagħmel, imma jakkumpanjahom fil-mixja u jiftħilhom għajnejhom biex imbagħad fil-qsim tal-ħobs fid-dar tagħhom fl-Ewkaristija jindunaw li dak kien il-mulej. Is-saċerdot irid jakkumpanjana fil-mixja tagħna kollha biex fl-Ewkaristija għajnejna jinfetħu. Imma ma jridx jakkumpanjana bissaw fuq l-artal. Saċerdot mhux saċerdot bissaw, kif jinżel daw l-erba' tarġiet, jibqa' jkun Kristu ieħor għalina fil-mixja tagħna. U rridu nduru lejn is-saċerdot, ngħidulhom urini l-mulej kif qed jaħdem fil-ħajja tiegħi. It-tielet aspett eżisti mill-Ewkaristija. L-ewwel komunità nisranija nsibu li Marija kienet titlob magħha. U l-Atti tal-Apostli jgħidilna li l-ewwel komunità kienu miġbura fl-imkien għal qsim tal-ħobs. Dan ifisser li anke l-Madonna kienet preżenti għal qudies. Il-Madonna kienet tmur għal qudies. Kienet tmur għall-Ewkaristija. Preżenti ma' Pietru, ma' Ġwanni, ma' Pija tal-Apostli. U kienu ttieħu sehem f'din l-Ewkaristija. Iġilkom storja żgħira li smajtik veru li ma nafx, però fiha talima x'noħdu għallum. Darba kien hemm omm u marret qajjem it-tifel tagħha l-qudies. Kellu imur għall-qudies ta' 8. 7:30 u għadu rieqet. U hija ma' 28, u hija sal-aħħar. 8:15 u hija s-sammur. 8:10 ma m'għandix ħabtit immur. Għaltlu għaliex ibni. Għaltlu għax għallila in-nies boring, tmur il-knisja ħadd ma jwieġeb, il-kanti dejqek, in-nies kollha anzjani, uħud minnhom laqas fuq x'qegħdin jagħmlu, żgħażagħ ma narax. Għaltlu alla tieni raġuni ma għaliex għandi mmur jiena f'dik ċirkustanza. Għaltlu ibni għandek tmur għax inti s-saċerdot tagħhom. Fimtuha? Dak it-tifel kien il-qassis esistijaj li ma rridx imur iqaddes il-komunità għax il-komunità ma kienx tgħinu jqaddes. Saqsu ftit lilkom infuskom il-mod kif intom tieħdu sehem fil-quddiesa. Tgħinu lis-saċerdot biex jieħu pjaċir iqaddes. Xi kuntant nitkellem għalija biex qed titkellem ma' Fareġġew. Imma tkun ġie f'ċertu qudies tgħid iġri tispiċċaw dawn nies minn quddiemek xi dwejja fihom. Għax issa qed tqaddes mal-ħajt. Ma speċjali fit-tiġijiet u l-funerali u f'ċertu qudies tal-ħadd. Ma tagħmlunniex kuraġġ eżistijaj. Xbajt nisma' li aħna boring, però kemm intom boring xi kuntant, forsi ftit jgħidulkom. Iddejqu l-xulxin, però għandna bżonn eżistijaj. Nintlew bl-entużjażmu
L-entużjażmu hija kelma ġejja mill-Grik entheos li tfisser mimli balla. Aħna rridu niġu għall-Ewkaristija, nieħdu sehem fiha kif kienet tieħu sehem fiha Omna Marija, mimlija bl-Ispirtu ta' Alla. Kien mhu sabiħ meta tisma' komunità tiċċelebra. Tafu li intom lis-saċerdot 5 darbiet tgħidulu fil-qudies u miegħek ukoll. Meta tgħiduha b'qawwa b'konvinzjoni, tafu x'kuraġġ tagħtuna lilna li tfakruna li Alla huwa magħna anke fil-ġrajja tal-ħajja tagħna. Konxi li tgħidu ilna 5 darbiet. Ibdew għadduhom, ġettu darbtejn. Il-mulej magħkom fil-bidu tal-qudies u miegħek ukoll, qabel il-Vanġelu u miegħek ukoll, is-satlieta l-oħra dduhom intom, sakemm tispiċċaw. Ejduha mill-qalb, ipparteċipaw, ħubdu sehem. Min jaqra bis-sens, min ikanta jipparteċipa. Eżisti, għandna bżonn li l-liturġija l-qudies tagħna kieku jidħol xi ħadd minn barra u llum jidħolaw f'din qudiesa xi jgħid dwarna li qegħdin hawn? X'qerda fihom daw in-nies? Jew wow, hawn xi ħaġa hawnhekk. L-saċerdot effettwa eżisti. Ċertament aħna għandna rwol tagħna wkoll u tiddejqawx tikkritikawna, però kunu magħna. Naħdmu flimkien biex niċċelebraw l-Ewkaristija aħjar. Marija ipparteċipat fl-ewwel Ewkaristija u bħala rridu nipparteċipaw f'din l-Ewkaristija. Reba ħaġa eżisti qed naqsam magħkom. L-Ewkaristija fil-bidu tal-Knisja li Marija ħadet sehem fiha kienet miqjusa bħala l-ikla tal-aħwa. L-aħwa nsara li jingħaqdu flimkien biex jiklu il-ġisem tal-mulej, jixorbu d-dem tiegħu biex jistgħu jgħixu l-ħajja nisranija. U dina nix nagħmel żewġ riflessjonijiet fuqha. Aħna niġu għall-qudies, il-Knisja ġibniha supermarket, in-nisa fejn imorru supermarket. Għaliex indub kollox. Isibu prezzijiet tajba u jeħilsu kollox malajr. Però ma jmorrux minħabba l-persuni li jmorru hemm għas-servizz li jieħdu. Aħna x'kuntant il-qudies nażlu qudies għalli m'għandhomx servizz tajjeb, mhix boring għalija, għandi l-parking u tlaqt lem. Però tlifna s-sens li ġejna l-qudies anke biex niltaqgħu flimkien bħal aħwa. Donna nibżaw minn xulxin, iġru nitilqu minn ħdej xulxin. U din eżistija tirrifletti anke relazzjoni tagħna mas-saċerdot. Is-saċerdot huwa meħud mill-komunità għall-komunità. Tafu li s-saċerdot bħalkom qed jagħmel mixja ta' fidi? Bħalkom ikollu d-dubji tiegħu? Bħalkom ikollu l-ups and downs tiegħu? Irid jimxi magħkom mhux biss għalikom. Mhux biss qed jimxi quddiem biex timxu warajh, qed jimxi magħkom wieħed minnkom. Jekk aħna aħwa, is-saċerdot huwa aħuna wkoll. Meta Malta sar is-sinodu, il-Knisja ġiet imsejħa biex tkun mhux biss omm u għalliema bħalma s-saċerdot huwa missier u għalliem, imma oħtu għaddejja bħalma s-saċerdot irid ikun ħuna u għaddej tagħna. Tistgħu tibdu tħarsu lejn is-saċerdoti bħala ħudkom fil-mixja ta' fidi. Wieħed minnkom kif Marija kienet waħda mill-komunità bħall-oħrajn fil-bidu tal-Knisja. 5 aspetti eżisti. Meta s-saċerdot jurina lil Ġesu qabel it-qarbin, aħna ngħidu Amen. Il-ġisem ta' Kristu ngħidu Amen. Tfisser jiena nemmen. Il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni jgħidilna li dik l-Amen li aħna ngħidu quddiem l-Ewkaristija għandha leku taliva lil Madonna qalet lil Gabriel l-Amen tagħha jiena nemmen. Jiġifieri li aħna rridu nirsqu lejn l-Ewkaristija bil-fidi li kellha l-Madonna. Imma dan Ġesu lilna issa mhux Gabriel qed iġibulna, mhux l-Ispirtu Santu f'ġuf Marija, imma huwa s-saċerdot li qed jagħtina lil Ġesu. Meta bejnek u s-saċerdot, meta ħad tiġi qarbin, bejnek u s-saċerdot se jkun hemm Ġesu. Irridu nħalluha tfakkarna li s-saċerdot jeżisti l-ewwel qabel kollox fil-komunità biex lilna jagħtina lil Ġesu. Tant drabi s-saċerdot illum qegħdin nabbuhom u ngħajjuhom biex ikunu managers fil-parroċċa. Ħafna xogħol ta' amministrazzjoni. Naħdulhom rashom u ngħajjuhom b'ħafna administration. Is-saċerdot l-ewwel qabel kollox qiegħed hemm biex lilek jagħtik il-Kristu
bħalma l-Madonna tatna l-Ġesu. U allura jekk napprezza kemm għandi bżonn il-Ġesu f'ħajti jien, kemm jien għandi bżonn il-preżenza reali ta' Kristu fl-Ewkaristija, allura napprezza s-saċerdot li hu biss jista' jagħtihuli. L-ebda counselor, l-ebda tabib, l-ebda professjonista, l-ebda politiku ma jista' jagħtik il-Ġesu f'ħajtek. Milek napprezzaw tant l-Ewkaristija bħal San Franġisk Nazzar dawn ngħidu, anke jekk naf li huwa midneb, imma hu biss jista' jagħtini l-Ġesu. Jew dik l-ammen li nemmnu fil-preżenza reali ta' Ġesu qabel it-qarbin, nibdew ngħixuha wkoll f'dan id-dialogu mas-saċerdot, għax l-emmen tgħidha lis-saċerdot, mhux lil Ġesu. Tibqa' tgħidlu jiena nemmen li int biss tista' tagħtini lil Ġesu u għalhekk għandi bżonnhom fil-ħajja tiegħi. Is-sitt ħaġa li l-Ewkaristija eżistija turina. L-Ewkaristija kif nafu għandna bżonn infakruha, x'jiġri? Is-saċerdot ma jiċerba kelmiet biss il-kliem tal-konsagrazzjoni u l-ħobs li nbit isiru l-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Mhux hekk biss. Imma li jiġri eżistijaj huwa dan. Dak kollu li ġara fuq is-salib il-Kalvarju, l-Ispirtu Santu jidaħħalna fih issa. Jiġifieri jiena u int inkunu preżenti għall passjoni ta' Ġesu. U kif Marija kienet preżenti dak il-ħin, Marija terġa' tkun preżenti mas-saċerdot fuq l-artal f'kull konsagrazzjoni. Dina turina eżistijaj illi s-saċerdot dak il-ħin huwa maqut ma' Ġesu anka fid-tbatija tiegħu. Biex Ġesu jurina dan, tagħna qaddis li l-kol ta' fuq jismu San Piju tal-Pjagi. Li waqt li kien qaddes, inmulej taħdon partikolari mhux għalih Marina, li kien jgħaddi mill-passjoni waqt il-qudiesa. Meta kien jidħol fis-sagristija ħut il-patrijiet kienu jaħulu l-ħwejjeġ, l-alba tiegħu u l-kamżu tiegħu kien jisibuh bil-flagellazzjoni tad-demm. Għax waqt il-qudies kien jgħaddi mill-passjoni, kull qudiesa, 50 sena sħaħ. Biex il-mulej jurina x'jiġri fil-qudiesa. U riflessjoni x'in nagħmel dan hija din eżisti. Kif Marija kienet mas-saċerdot, kemm kienet ma' Ġesu fuq is-salib u hi mas-saċerdot fuq il-qudiesa hija tiġġedded il-passjoni ta' Ġesu. Aħna nistgħu nkunu bħala mas-saċerdoti tagħna fid-tbatija tagħhom. Is-saċerdoti għaddi minn kull tbatija li tgħaddu intom eżistijaj. Tbatija umana, tbatija psikoloġika, forsi għaddi ftit iktar, għax faċilment jgħaddi iktar minn persekuzzjoni, minn qlajiet fuq. Saċerdoti bati wkoll eżistijaj, għax xi drabi jkollu jgħid il-verità lin-nies li jħobb. U jaf li se jweġġaħħom, imma ma jistax jiġħad il-Vanġelu. U dik hija tbatija li s-saċerdot biss jgħaddi minnha. Hemm it-tbatija wkoll eżistijaj tas-saċerdoti anzjani. Aħna għandna lil kanunku xrieħa li għalaq mit-sena dis-sena u qiegħed id-dar tal-kleru. Kemm minnkom marru jarawh? Faċli nagħmlu fuq il-programm tal-parroċċja kif għamilna. Kemm minnkom indinjajtu ruħkom tiċċaqalqu minn hawn u tmorru żuruh? ċe faċilment li aħna mis-saċerdoti rridu dejjem nieħdu biss. U meta s-saċerdoti isir anzjan u ma jistax jagħtina aktar, fejn hija l-imħabba tagħna lejh? Il-festa ma tiġix biex noqogħdu nagħmlu l-festi biss eżisti. U ma tiġix biex darba fis-sena nagħmlu dal-att ta' karità anke mas-saċerdoti anzjani. Nitqu bina nfusna nkunu qegħdin. Fejn hi l-imħabba vera anke li dawn is-saċerdoti. Kif Marija kienet qrib is-saċerdoti? Qrib Ġesu, qrib is-saċerdoti fuq l-artal. Kunu qrib is-saċerdoti fid-tbatija tagħhom. Itolbu għalihom, proteġuhom bit-talb tagħkom, morru żuruhom. Is-seba' aspett isistijaj. L-Ewkaristija, kif tafu, San Ġwan ma jitinix ir-rakkont meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija, imma meta Ġesu ħasel saqajn l-apostli. Il-Madonna, kif smajna fil-Vanġelu tal-lum, sibnija li tmur taqdi. Il-Marija kienet għaddejja. Is-saċerdot huwa għaddej tagħna. Però lilna jibatna fl-aħħar tal-quddies jgħidilna morru
morru ma tfissirx tilqum bil-barra, morru hija mandat ta' missjoni. Missjoni li nsiru għaddejja, l-Ewkaristija titta minna l-kol djakni għaddejja, noħorġu hemm barra naqdu. U allura aħna eżistijej irridu niskopru l-Ewkaristija bħala l-forza tagħna biex nistgħu naqdu s-soċjetà, dak kollu li tkellimna fuq f'din novena, anke l-biraħt lura kif nistgħu naqdu s-soċjetà hemm barra. Il-forza biex nagħmluha tiġi mill-Ewkaristija li għatijinna s-saċerdot. Jekk naħsbu li aħna nistgħu naqdu bil-qawwa tagħna, ma nħossux il-bżonn tal-Ewkaristija u allura tas-saċerdozzju. Imma jekk aħna nifhmu li rridu nkunu għaddejja barra bil-qawwa tal-Ewkaristija, allura nifhmu l-bżonn tas-saċerdot. Kien hemm persuna eżistej fi żminijietna li din tant femita li kienet Madre Teresa. Madre Teresa, is-sorjiet tagħha li huma ftit il-bogħod minnha, għandhom ħin fit-tul quddiem l-Ewkaristija, fit-talb biex jistgħu jgħinu l-foqra. Meta kienet tkun mistiedna minn gvernijiet komunisti biex tieħu s-sorjiet tagħha f'daw il-postijiet, l-ewwel ħaġa kienet tgħidilhom hija biex ikollha saċerdot. U jekk il-gvern ma jaċċettax tgħidlu aħna ma niġux. Għax aħna mingħajr saċerdot m'għandniex l-Ewkaristija u l-Ewkaristija hija l-forza tagħna biex inkunu nistgħu naqdu. Eżistijej, biex taqdi fi żwieġ, fil-familja, fis-soċjetà, trid il-forza tal-Ewkaristija li s-saċerdot biss jista' jagħtilek. U l-aħħar ħaġa eżistijej li rridu nħallu l-Ewkaristija tispirana flimkien ma' Marija għall-imħabba tas-saċerdotija. Il-Knisja tħeġġiġna biex aħna naduraw il-Ġesu fl-Ewkaristija. Ġwanni Pawlu II meta jitkellem mill-adorazzjoni lill-Ewkaristija, jitkellem minn San Ġwan, id-disċiplu l-maħbub, li fl-aħħar ċena jpoġġi rasu fuq sider Ġesu. Li jidħol f'din l-intimità ma' Ġesu, l-adorazzjoni ewkaristika, illi aħna nieħdlu f'din l-intimità ma' Ġesu, li nozzu l-Ġesu, li l-Ġesu nħobbuh, kif kienet tħobbu l-Madonna li kienet tozzu min jaf li ma' mħabba żammitu għandha meta kien xkejken. Aħna msejħin biex nibqu nħobbu lil Mulej. Hawnhekk għandkom ġawra, il-kappella ta' San Ġiljan li ħadtu ħsieba b'nies responsabbli minna u dedikati. Ożżuha dik il-kappella, frekwentawha, morru ħobbu l-Ġesu fl-Ewkaristija hemmhekk. Però magħha nixtieq niġbed l-attenzjoni. Xi drabi kemm aħna l-iktar nies li nkunu l-Knisja. Il-qima u rispett tagħna lejn l-Ewkaristija nitraskurawh, nitkellmu fil-Knisja bla doċċ. Naddu qudiem is-sagrament isum hemm ħadd u isum hemm xejn. X'nuqqas ta' rispett xi drabi nuru eżistej. U ma din nixtieq ngħidilkom, għatu ċansu ħin lis-saċerdoti tagħkom biex jitolbu. Iktaraw is-saċerdot qudiem is-sagrament, tmorrux bil-fos wafquh biex tkellmuh. Għatu spazju lis-saċerdoti biex jitolbu eżistej. Xi drabi tant hija diffiċli biex is-saċerdot isib il-ħin biex jitlob għax kulħadd irid iġebbed fih. Ħalluhom quddiem is-sagrament, jaqdukom aħjar jekk ikunu hemm. Itolbu l-Marija biex is-saċerdoti jkunu nies ta' talb, nies ta' qima ewkaristika, kif kienu s-saċerdoti qaddisa bħal San Ġwan Marija Vjannej, bħalma kien il-Bejatu Ġwanni Pawlu II, bħalma kien Padre Piju, bħalma kien San Ġorġ Breka fi żminietna. Itolbu għas-saċerdoti li jkunu nies ta' Alla li Ġesu jħobbuh bis-serjetà. U nixtieq nara eżistijej kelma li Franġisku jgħid lis-saċerdoti. Ejjew nagħmluha tagħna, ejjew nfakru ilhom b'mod jew ieħor. Qisu d-dinjità tagħkom ħuti saċerdoti. U kunu qaddisin għax hu nnifsu qaddis. U bħalma l-Mulej Alla ollikom il-fuq minn oħrajn minħabba f'dan il-misseru li fdalkom, intom min-naħa tagħkom ħobbuh, imuh u għatuħġieħ fuq kulħadd. Tkun ħasra kbira u djufija ta' min jistmerra li waqt li jkollkom lilu preżenti fostkom tħallu li ħsibijietkom jedew f'xi ħaġa oħra li hawn fid-dinja. Jalla eżistijej. L-imħabba tagħkom lejn l-Ewkaristija fuq l-eżempju ta' Marija twassal lill-komunità biex tħobb iktar lis-saċerdot u trawwem vokazzjonijiet saċerdotali ġodda.
u jekk nagħmlu dan immulej.